Wara laqa ta' rikonċiljazzjoni bejn il-Gvern u l-mam qatt ma hemmx ftehim finali. Fl-aħħar jiem is-settur tas-saħħa kompla jinżel arkub tejħek kif il-Gvern mingħajr ebda diskussjoni mal-Assoċjazzjoni tat-Tobba implementa l-outsourcing fid-Dipartiment tal-Emerġenza. Dan kollu mingħajr ebda protokoll ta' kif tabib għandu jiddeċiedi li ma' pazjenti se jkunu qed jintbagħtu lejn sptarijiet privati minn Mater Dei. Apparti minn hekk il-President tal-Assoċjazzjoni Medika Maltija Martin Balzan elenka problema oħra ta' inkwiet fis-settur tas-saħħa, dik tan-nuqqas ta' tobba fiċ-ċentri tas-saħħa. U kien għal dawn ir-raġunijiet illi ntalbet laqa oħra mal-Gvern, laqa illi saret matul il-jum ta' tnejn fejn il-partijiet għamlu progress. Kienet il-mam illi fl-aħħar ġimgħa provdit numru ta' soluzzjonijiet illi uħud minnhom jiġu bi prezz, bil-Gvern jistqar illi ma għandux minn fejn. Net News tkellem ma' Martin Balzan illi spjega li matul il-ġurnata ta' tnejn saret laqa ta' rikonċiljazzjoni bejn il-Gvern u l-Assoċjazzjoni tat-Tobba. Iżda sa issa jidher illi ma ntlaħaqx ftehim finali bejn il-partijiet. Minkejja dan bħala turija ta' rida tajba, l-Assoċjazzjoni se tkun qed tipposponi id-direttivi li kienu ppjanati għat-3-28 ta' Jannar u issa huma skedati għal ġimgħa 31 ta' Jannar, fejn matul il-ġurnata se jkunu qed jinfetħu biss 3 ċentri tas-saħħa f'pajjiżna.